Fl-ewwel 11-il xahar ta' din is-sena id-dħul rikorrenti u anke nefqa tal-Gvern żdiedet meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Bejn Jannar u Novembru ta' din is-sena id-dħul rikorrenti tal-Gvern kien jammonta għal 5 biljuni u 600 miljun euro. Din tfisser żieda aktar minn 600 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan id-dħul rikorrenti żdied fuq is-sena ta' qabel minħabba li hawn aktar nies jaħdmu li skont l-aħħar ċifri kien hemm aktar minn 300,000 persuna u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. L-aktar żieda fid-dħul tal-Gvern kienet ġejja mit-taxxa ta' dħul li bejn Jannar u Novembru din is-sena kienet tot għal aktar minn 2 biljuni u 200 miljun euro. Kien hemm ukoll dħul aqwa mis-sigurtà soċjali u t-taxxa fuq il-valur miżjud. Skont iċ-ċifri tal-NSO jirriżulta wkoll li n-nefqa rikorrenti kienet ta' aktar minn 5 biljuni u 200 miljun euro. Din tfisser żieda ta' aktar minn 220 miljun euro meta mqabbel mal-ewwel 11-il xahar tas-sena l-oħra. Dan fil-waqt li f'dan il-perjodu imsemmi skont iċ-ċifri tal-NSO ħareġ li bejn Jannar u Novembru din is-sena il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra deficit ta' aktar minn 300 miljun euro.